Sal-ewwel kwart ta' din is-sena, jiġifieri sa Marzu ta' din is-sena, il-Bank Bank of Valletta kellu profitt ta' qabel it-taxxa ta' 9,300,000 euro. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Bank of Valletta, il-ħamis u nofsinhar indirizzat miċ-Chairman tal-bank Dr. Gordon Cordina intqal li dan l-ammont irreġistrat bħala profitt huwa skont dak previst fiċ-ċirkostanzi preżenti waqt pandemija. Mill-aħħar kwart tas-sena li għaddiet u l-ewwel kwart ta' din is-sena, il-bilanċ tad-depożiti mill-klijenti żdied 1.3% jew 143 miljun euro. Meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena l-oħra, kien hemm żieda ta' 691 miljun euro. Il-bank qal kif total ta' 64 miljun euro, 160 klijent gawdew mill-moratorju. Intqal kif bejn l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet u l-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm profitt ta' 82 miljun euro f'dak li huma avvanzi netti tal-bank. Meta mqabbel mal-istess kwart is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 289 miljun euro. Il-maġġoranza ta' dawn kienu self mill-bank sabiex klijenti jixtru d-djar. Intqal kif dan l-ewwel kwart tas-sena kien hemm inqas li jużaw il-bank b'mod tradizzjonali filwaqt li kien hemm żieda ta' 55% ta' tranzazzjonijiet fuq il-mobile. Intqal kif il-bank qed iħares mod pożittiv għat-tieni kwart tas-sena hekk kif il-programm ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna jinsab għaddej b'ritmu maġġel.